Bonjour Fulħat. Robert, inti saqsejtni minn kien l-aktar direttur li kien għamel impatt fuqi. Jiena fortunatament ħdimt ma' ħafna diretturi. Imma kif diġa għatlek, naħseb l-aktar wieħed li jibqa' f'qalbi f'moħħi huwa Lino Grech. Kelli xorti naħdem darba miegħu u Lino mhux jiddereġik, Lino itijilek il-parti. Per eżempju, nkunu qegħdin nagħmlu xi rehearsals u ngħidlu Lino di kif jaqbil li ninterpreta, kif jaqbil li noħodha din il-linja u tarah. Mhux jgħidlek isma' milek hekk u hekk, le, jirrextaħilek hu. U litteralment tarah jinbidel minn Lino Grech għal dak il-karattru li tkun ħadd tagħmel int. U mbagħad ikun hemm xi ħadd ieħor jgħidu l-istess. U kien jinbidel fil-karattri kollha. Li kien hemm bżonn, dik kienet xi ħaġa timpressjonani, għax qed ngħidlek mhux għidlek isma' ridek tagħmellek, tagħmellek u tagħmellek, le. Jorik, allora dika nista' ngħid tgħallimt ħafna minn għandu. Ħafna. U minn hawn xtieq insellem il-memorja tiegħu.